l-opportunità li tirnexxi, li tilħaq l-ambizzjonijiet tiegħek, li minn idea tajba toħloq kunċett, toħloq in-negozju tiegħek huwa ta' sodisfazzjon kbir. Kull inizjattiva li tkabbar li negozju tiegħek tgħin biex inħoloq aktar xogħol, tgħin biex issaħħaħ l-ekonomija ta' pajjiżna. Jiżdied ix-xogħol, b'inċentivi għal min irid jaħdem permezz ta' work placements u apprentistati waqt li tgħin permezz ta' tax credits. Bil-garanzija għaż-żgħażagħ tgħin lil dawk iż-żgħażagħ li qed ifittxu impjieg. Bl-iskema Maturity Pays tingħata għajnuna lil dawk li għandhom iktar minn 45 sena u jinsabu bla xogħol. Management iktar bil-għal ta' traffiku jifrankalek il-ħin. Ma hemmx prezz għas-serħan tal-moħħ għal ġenituri ta' persuni b'diżabilità ella u nsqola tfal b'diżabilità itejjeb il-livell tal-għejxin tagħhom. Tiġi premjata l-kreattività b'opportunitajiet ikbar ta' tagħlim għall-artisti. Il-ħin mal-familja huwa prezzjuż u n-nanniet li jieħdu ħsiebna nieħdu ħsiebhom ukoll. Budget 2014. Malta aktar b'saħħitha, Malta aktar ġusta. Biex tkun taf aktar dwar kif se tibbenifika mill-budget, ċempel freephone 8007 2207. Jew ibgħat email budget@gov.mt.